għamilt il-Madonna. Le, minix. Dal-għodu meta ċempilt legat li għatlet ħosniet nisejra għant il-dentist. Imma mami, jinħan weġġa u inti tajli, ija ta' this is, ija. Għat ma kelli sodda, sa' kemm iż-żawieġt. Ġil ma kenniex niklu, le ma konċ nħobbu. Sorry. Ma konċ nħobbu. Konna jnu għax missiri, jum. U niftakar l-erba ġiju ma konċ mort skola, staħbejt taħt is-sodda. U l-nannu? L-nannu kien Mintofjan kien. laburist. Sewa. U l-nanna nazjonalista u kien jġildu ħafna. Allura. Manka missieri bravi ħafna, jena kont għalla tuba. Le, ma konċ tuba. 3 xhur ma nagħmilx il-homework, 3 xhur nagħmel il-vilta kif għada x-xogħol jċempilli l-head. Jgħidli għax it-tifel tiegħek għamel pile-up. Jew naqbżuha interament. Delete, edit. Fil-microwave jorqod il-lejla.